Suċċess ieħor għas-settur turistiku ta' pajjiżna. Wara li s-sena li għaddiet kienet sena oħra rekord fil-wasliet tat-turisti f'Malta, meta żaruna kważi 2,800,000 turist, kważi 6% aktar meta mqabbel mal-2018. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li t-turisti li żaru pajjiżna f'Diċembru li għadda waqt il-vaganzi tal-Milied u tal-Ewwel tas-sena kienu jammontaw għal ftit aktar minn 144,700 li tfisser żieda qawwija ta' kważi 18% meta mqabbel ma' Diċembru tal-2018. Din iż-żieda fit-turisti kienet ukoll riflessa fl-infiq tagħhom, tant li f'Diċembru biss ħallew fil-bwiet tal-Maltin 98,300,000 euro, żieda ta' aktar minn 25% fuq Diċembru tal-2018. L-NSO jirrapporta li matul is-sena li għaddiet waslu f'Malta r-rekord ta' kważi 2,800,000 turist, żieda ta' kważi 6% fuq l-2018. In-nefqa tat-turisti bejn Jannar u Diċembru tas-sena li għaddiet kienet ta' żewġ biljun u 200 miljun euro, żieda ta' 5% fuq l-2018. Ras għal ras, it-turisti ħallew f'Malta aktar minn 800 euro. Dawn iċ-ċifri ntlaqgħu b'mod tajjeb mill-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli u qalet li huma xhieda tal-impenn tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Figur sbieħ ħafna 10 snin ta' suċċess, is-suċċess ma ġiex waħdu ħidma mill-ħaddiema tal-MTA ma ċertament l-stakeholders li għarfu jinvestu u koll li diversifikaw il-prodott tagħhom. Inħarsu l-qudiem għal 5 snin li ġejjin anke permezz ta' konsultazzjoni li se nkunu qed inniedu fil-ġimgħat li ġejjin fejn irdu nagħmlu il-planning, il-mapping għal 5 snin li ġejjin bħala pajjiż bħala destinazzjoni li tibqa' attrajenti. Minnatija u ċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija innota żieda ta' ftit aktar minn 4% fl-att tal-jiri li qattaw it-turisti f'Malta li qabżu 19 miljun lejl. Qal li dawn ir-riżultati jimlew lill-awtorità b'ottimiżmu għal 10 snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.